Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Domestika u Nexos. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Bachelor of Arts Honours fil-Media Moving Image fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fi ħdan l-Emcast. Eżis telespettaturi, insellmilkom nilqakom għal programm ieħor speċjali tal-Karnival din id-darba mis-sensiela Ant min int. U propju qegħdin insemmu l-Karnival mill-ewwel tiġina f'moħħna l-ispontanjetà u ġvera. U propju huwa dan li ħanitkellmu llum dwaru flimkien mal-personalitajiet u anke atturi li għandna magħna fl-istudju. Ħanilqahom mill-ewwel magħna fl-istudju jien għandna lil Frank Zammit, Elaine Saliba, Rodney Gauci u għandna wkoll lil Carlos Farrugia. Nsellmilkom u grazzi wkoll tal-ilqajtu l-istedina tagħna. Thank you. Grazzi inti. Thank you tal-li ġejtu. Mitu ħatajdu xejn issa. Ħattu li moħħi qabel ma bdejna il-programm. Isma' dak mhux hawnhekk ukoll jgħid. Għati ċans, issa nippreżentaw. Dak id-direttura lura l-aħħar wieħed tajjeb Għalhekk poġġejt dejjem. Għalhekk il-fajt viċin. Ħanilqgħu magħna wkoll il-Claudio l-pjanistana li wkoll minn ħin għal ħin ħankunu qegħdin nisimgħu diversi siltiet mużikali min-naħa tiegħu u anke wkoll fil-background matul il-programm. Grazzi wkoll tal-ilqajt l-istedina tagħna u fl-aħħar isma' nilqgħu b'ċabċipa x'aħsbu. Id-direttur tagħna għandna lil Paul Karwana. Ġalu lix nistri. U tajb li ngħidu li Paul illum għandu rwol importanti ħafna u ġvera li x'inti ħatati t-tazza fl-aħħar ta' dan il-programm minn ħajamel l-aħjar improvvizzazzjoni. Responsabilità kbira ħanejdlek ta'. Mela tajb li toqgħod attent illum tajjeb għall personalitajiet tagħna. X'taħseb? Ekku. Mela, Karlo Carlos. mill-aħjar. Importanti tifta' jiena għamilt lek kafe qabel bdejna tajjeb, importanti ma tinsiex. Jiena ġejt kmieni biex ma ndewx. Ħajbdew jixtru. Ġabboni pastizza ħadet għamelejn imma insomma nafru. Importanti għodu li bil-għal tajjeb, bil-għal. Insomma aħna temiża niftehom. Aħna tal-belt, il-mara tiegħi miż-żewġ għall-belt. Mela nsewa t-tazza. U għal-karnival jinżdil nas il-programm. Jimporta please jiena l-prezentatur. Carlos, mhux biex inxewwex imma taħdejk għadu kif qallek karnival. Aħna il-karnival nafu ngħixu. Ma importax propju huwa dak is-suġġett li ħanitkellmu dwaru llum, mhux hekk il-karnival, u qegħdin fil-karnival. Carlos, ħanitkellmu dwar l-improvvizzazzjoni tajjeb, inti ovvjament lilek naraw kemm fuq it-televiżjoni u anke fuq il-palk. Però fejn tuża iktar l-improvvizzazzjoni? L-improvisation, ġili għamilna shows li jkunu improvisation, tipu komedja dell-arte u affarijiet bħal daw. Il-pija improvisation tuża ħafna meta jinnaf tkun qiegħed on stage tagħmel show. Jiena ma tantx nagħmel shows diretti mal-udjenza ngħidu hekk, iktar nagħmel teatru plays. Allura improvisation tuża meta jinqala xi ħaġa u allura jkollok timprovizza biex in-nies ma jindunawx li għamil żball. Tifhem, ġifieri l-iktar li tuża hemm jew kellha eżempju. Ovvjament hemmhekk fejn toħroġ il-kapaċità tal-attur. U anke waqt filming eżempju tkun għaddej b'xena li f'daqqa waħda jinnaf insemmi xena partikolari mhux li għamilt jien ma li jagħmilha Marlon Brando eżempju u bagħad imsemmija ħafna fil-film The Godfather dan qed jiffilmjaw kien hemm qattusa fl-istudio telgħat fuqha u baqa' juża bħala prop. U ġiet waħda mill-iktar xeni importanti u popolari li baqgħet minn żmien The Godfather. Ġifieri affarijiet li jiġru anke eżempju qed tiffilm jaħarġlek xi ħadd ta' malajr eżempju milux qed niffilmja film ma' studenti tiegħi u qegħdin viċin il-ħabs ħareġ wieħed fetaħ il-bib ġie jkellimna tlu ħallih. U vera ġifieri. U żajtu parti mix-xena. Ma kienx pjanata naturali kultant. Eżatt. Le, riċentament pereżempju f'Captain Phillips li ħadem Malta, Tom Hanks fix-xena tal-aħħar meta isalvaw u jitla fuq il-vapur biex jiltaqa' man-ners, dik kienet xena kollha improvvizzata. Ġifieri l-emozzjoni li ħareġ dak il-ħin kienet fir-realtà ners ta' vera dik li bella ħada, ġifieri da qalula soqgħod hemmhekk u paċenzja u lilu qalulu just react għadhom kif salvaw kien fuq vapur fejn kont ostaġġ u you're back to safety.
U dik kienet ċena li kien improvizza. U bla dubju toħroġ iktar naturali. Mela jaf jirrex ta' Tom Hanks, jaf Kultant jirrex. jinqala, Rodni lilek narawk fix-xena satirika. Sewa, u naħseb inti l-iktar wieħed li tuża improvizzazzjoni minnhom kollha. Korreġini jekk minix sejjer. Le mhux bil-fors, għax ifhem ma nafx kemm jimprovizzaw ma laqqas jiena. Però pereżempju naf ngħidu f'Xarabank tal-aħħar qed nagħmlu Rock Now Awayja pereżempju. Mhux dejjem il-klips joħorġu kif għandhom joħorġu, jew ir-ritratti li għandhom joħorġu fil-ħin li għandhom joħorġu. Eżatt, u forsi jiġru xi ħaġa ħażin, taf kif? Dejjem jiġru, mhux dejjem, kultant jiġru jgħidu, ma rridx inkun inkorrekt. Dak il-ħin ikollok tara naqra x'tagħmel, tifhem? Tittiġbora, mhux hekk u tittimla. u tkompli, tifhem? Mbagħad hemm affarijiet oħra pereżempju jekk toħroġ inti u l-udjenza ssiba mod, jekk pereżempju għandek udjenza cold, forsi tagħmel li għandek tagħmel, tipprova ġibhom lejk. Però jekk inti ħassib udjenza li tik, isek bla ma trid kultant timprovizza dik il-ħarira għax tarhom qegħdin miegħek qed tifhem tihom biex iżjed jieħdu pieċir u fil-ħarment tuk iżjed huma wkoll. U inti xi kultant jufidon l-udjenza tiegħek. L-udjenza tilab parti rwol importanti ħafna. Ittik ħafna l-udjenza. Ħafna. Waħda mill-affarijiet li biddilna sissa fil-Rock Now Awayja f'Xarabank kienet li għarfon għedin fuq desk, per eżempju, ħarsu għal-kamera u l-udjenza kienet edha u u issa dorna. Għax il-fat li inti tkun facing l-udjenza, tifhem, u l-kamera u l-udjenza għedin fl-istess direzzjoni. Tejnek ħafna. U l-kapaċità hija mhux biss tkun taf timprovizza, li tkun kapaċi taqra l-udjenza tiegħek biex tkun taf meta għandek tieqaf ukoll. Ekku. Jekk inti tuża l-improvizzazzjoni, pereżempju fil-preżentazzjoni u nkella fuq ix-xogħol tiegħek. Fix-xogħol tiegħi forsi llum il-ġurnata iktar milli nimprovizza ovvjament qiegħed fuq xogħol ta' produzzjoni, iktar milli timprovizza aktar li tkun resourceful fuq waqt xogħol ta' filming u hekk. Però naħseb fejn jidħol media l-improvizzazzjoni jiena l-iktar li konna fuq ir-radio. Ġifieri fejn jidħol television dejjem hemm daqsxejn iktar l-element ta' pjanar, radio forsi tħalli. Iktar relax, speċjalment fil-ħodu. Iktar milli relax. Tkun iktar light-hearted fil-ħodu. Iktar milli relax, iktar forsi hemm ċertu l-element ta' spontanjetà li forsi fuq television anke tkun marbut b'ċertu features li toħroġ radio, speċjalment meta tkun programm bbażat fuq personalità, hemm ħafna iktar l-element ta' improvvizzazzjoni. Mod ovvjament on stage, meta tkun tippreżenta u jibda jinqala minn kollox madwarek u jkunu taw page biex timla biha u tinduna li għandek bżonn xi erba' oħra magħha. Sakemm jirranġaw l-affarijiet li għandek, ġifieri l-affarijiet li qed jaqgħu madwarek. Imma ġifieri, again, b'xi mod jew ieħor. F'kull show live, xejn jew jekk qed improvizza bil-fors. Sabiħ tiegħu wkoll tas-sabiħ tal-live. Bla dubju. Baż kbir. Per eżempju, tippreżenta show kbir u taf li qed jiġru d-diżastri u qed tisma' pereżempju n-nies għaddejlek ħafna kliem mhux mill-isbaħ. Żguru. F'idnejk u inti titkompli u tipprova titbissem mhux vera. Titkompli nara kif ħan inġabar u kif ħan Ekku, inti qed tħossok daqsxejn hekk importanti llum minħabba li inti l-unika tfajla. l-unika tfajla. Nalla li għawillu biex issabba l-istudju. Taħseb li ħatejn minħabba li inti l-unika tfajla forsi d-direttur jażel jagħti aktar punti lilek x'taħseb. Però isma' diġà der qisu. Ħanejdilkom huma kollha bravi, ma ħanżomma ħadd kollha ħbieb tiegħi kollha bravi. Vera, qiegħed dik is-sitwazzjoni. Tinsiex li mill-belt. Mela, ara minħabba li l-ħin diġà għaddej ħafna tajjeb għax Alla jbirikom mhux ħażin jitkellmu. Mela, ħanibdew mill-ewwel bl-ewwel logħba tagħna tajjeb. Ovvjament aħna ħanaraw kemm intom kapaċi timprovizzaw fil-logħbiet li lna magħkom illum. Mela, l-ewwel logħba tagħna tmur xi ħaġa hekk. L-ewwel qed nixtieq nistieden it-tim tal-produzzjoni sabiex idaħħlulhom daqsxejn l-affarijiet lill-laturi tagħna. Alright, fejn hemmhekk għandkom kostum u għandkom ukoll envelope illi ġo fih x'intiftu ħassibu xi tridu tagħmlu. Okay? Ovvjament, ix-xogħol ta' Paul, id-direttur tagħna. Nistgħu issa ġifieri. Iva, tistgħu tibdew tilbsu, tiftu wkoll. Iva, ħalli ma nitilfux ħin u tiftu wkoll envelopes biex taraw x'għandkom miktub. Iżjed m'għandix ħuf jien. Importanti ma ngħidux lil Paul tajjeb lid-direttur tagħna. Mela, Paul, tajjeb li tajdilhom anke lit-telespettaturi tagħna li aħna ma konniex miftemmin miegħek. Ma tafx x'hemm ġol envelopes tagħhom. Naf x'inhu jiġri, laqqas naf fejn hija tal-fejn sibpruħijaw, ma naf xejn. Right, mela nibdew nimsu bil-mod. Din kif ħadd intlibes. Minix meduża jien. Mela Frank, jiena ħanibda min-naħa tiegħek, jiġifieri jekk tista' tibda tilbes ta'. Naħseb ta' range għandi ħiel.
Issa naraw kol tajjeb. Ovvjament min jagħmel l-aħjar inti ħataqta. U hemmhekk jieħu l-punti wkoll. Issa Paul għandek ukoll il-faċilità li inti tista' saqsihom diversi mistoqsijiet tajjeb meta huma jkunu għaddejjin. Da programm għall-familja kollha Frank, taħu paċenzja. Mitfala ħanwer Bejnitna vera ma tisraqlek, Rodri. Il-parrokka, Lan għaxxejn. Mbagħad ma dik id-daqxejn ta' daqna ma U tridix. l-kaler vera jmur. Vera daħal. Għaxi kanġi. Għara kem daħal. Proset, veru daħal. Tajjeb ħafna. Dik tilbis. Nanari, tajjeb. Mela, Frank hawnhekk kważi lesta li nkunu nistgħu delwaqt nibdew min-naħa tiegħu. Ġifieri aħna li rridu nagħmlu ovvjament rridu bit-tweġibiet tagħna senatu biżejjed kien. Le, inti ma tistax titkellem, inti improvvizzazzjoni sewwa ta' ma titkellem inti, le. Ma tistax, ovvjament u jista' jsaqsik. Mela mar kliem ġifieri. Alright, mela jgħu nagħmlulkom daqsxejn iktar faċli, tistgħu titkellmu. Tistgħu titkellmu. Għax qed jgħidu li ta' produzzjoni. Mela, L-aħħar li tqajt miegħek kont bes verittek. mela, Frank, li tolbok tmur daqsxejn fuq is-siġġu ta' dik in-naħa, direttur tagħna wkoll jekk jogħġbok. Huma poġġi Jekk jogħġbok ukoll, Iva. Mela, Frank, trid tipprova tikkonvinċih sabiex ukoll torina x'kellek miktub f'dak l-envelop. Fidejk, Frank, għandek madwar minuta u nofs. Mela għandna x-xogħol tat-telepatija hawnhekk, hux Jina vera. se saqsini inti jew se ngħidlek jien? Le ħansaqsih jiena, hux vera. Saqsini Ħansaqsih jiena. Saqsi inti, ovvjament li rridu narawh però, x'inhu jagħmel. Jiena mill-belt, Ukoll mill-belt. Mill-belt jien. Isma' Iva. nistgħu nagħmlu daqsxejn mużika ta' suspans Għandi- taħseb. L-ewwel ħaġa veru Grazzi nirringrazzjaw Claudio. lill-mużiċista tagħna li Żgur li veru, qed jagħmlilna daqsxejn Bravo. mużika. Grazzi lill-band. Allora, kif qed tħossok Frank is-senti f'dan il-kostum li qed libes? Le, jina ovvjament, jina l-ewwel ħaġa aħna tal-belt, tajjeb, Kollox jixraqilkom. hemm it-tradizzjoni aħna f'dak tal-belt, ġifieri bħalma tista' tara, up to date, ħafna. Qed tħossok relaxed, komdu ġifieri. Jina llum il-ġurnata jina u l-escort, tajjeb, meta mmorru dawra mal-belt, dak is-silencer naqa' nieżel u l-diski ta' dal-aħħar bħal Bonnie Tyler u hekk. Taf kif, ovvjament, huma l-attrazzjoni prinċipali. Imma dik il-kuruna li għandek frasi. Le, kemm ma dak għax hemm għandi laqam jienu. Żgur. Għandi Nifhem jiena li huwa U mhux prinċep, assolutament il-laqam li għandi, ġifieri dan titkellem wieħed għall-kuruna. Iktar gradoli, ġifieri minn prinċep. Eżattament. Għax qed nassoċjaw ruħna aħna mal-karnival. Ngħidlek, u dan il-xismu fil-fatt il-laqam li għandi jien tajjeb, ovvjament assoċjat U minn ajru l-karnival ma jsirx da. Ekku, u nargumenta ħafna ma tal-Furjana fil-fatt fuq id-delizzju fuq il-xismu jippruvaw jgħidu l-kuruna, però hija 30 sekonda hija Frank. diffiċli, ġifieri. Infatti, Però tinsiex li Bonnie Tyler ġifieri hija l-iktar diska, ovvjament riċenti, li qatt ħarġet, tajjeb. Terġax titfan Le, il-baħar. le, Titfan il-baħar. le, ġifieri konna tajjeb ħafna, però hemm xi ħaġa interessanti, ġifieri. Infatti, niftakar meta kien hemm il-bib il-belt, qabel ma neħħew. Meta kien tagħmel xita. Bil-belt hemm għadu. Le, issa m'għadux hemmhekk. Le, hemm għadu. Kienu jipproteġu biss. Hemm għadu, dak kajnek fl-2014. U jagħtik l-aspett tal-karattru tiegħu sewwa, ġifieri inti Hemm għadu, tiftakar dik. hemm għadu, bil-belt hemm għadu. Dak fl-2014 kajnek għalija hemm għadu. Fis-sena li għad fiha jien hemm għadu. Alright, u l-ħin spiċċa hawnhekk issa Paul importanti tipprova tibqa' tiftakar tajjeb Frank ta' xi xamililek, ta' xi improvizza. Proset Sorry. Frank, jiena li naf ir-risposta milta tajba ħafna. Provajtu. Le, jiena li naf ir-risposta milta tajba ħafna. Kont qed nemmira l-ħaġa jien. Le, konna. Fejn minnhom tefani naħseb jien il-baħar, Għax il-karattru għandu twist. Eżatt, Però jista' jkun ukoll. mill-belt u libes l-aħdar jidaq xejn. Ejma, Ftit u żvera. Mela, Elaine, jekk jogħġbok toħu wkoll il-ħozzit tagħna hemmhekk fuq quddiem. Nibqa' bil kostum. Tista' tibqa' biha x'ixraqlek ta' Ixraqlek. Speċjalment il-kuruna. Qatt ma żerx ħalli bes qabel niġi. La kuruna. Mela, Elaine, 10 minuti tiegħek telqu issa. Inti, Elin, per eżempju, kif qed tħossok issa b'dal kostum bix-xabla, dik mhux ta' vera, ux vera, biex narsaq lura. Dana mhuwiex kostum. Din hija l-tibdila tiegħi. L-libsa tiegħek propja ta' kuljum din. Ekku. U Żgur. inti kellek x'taqsam ġifieri mal-bini tal-Belt Valletta, per eżempju, Jiena l-Jean Parisot de la Valette insejt meta sirt nafu, imma nafu, jidir li
X'taqsejtni sorry? Ma kienx qabdek jiġifieri il-Gran Mastro Lavalet ma kienx qabdek sabiex tagħmel xi xogħol fil-belt il-ġdida tiegħu li kellu jibni. Fuq l-olja ta' xi Konniex berras. fl-auberge de... Auberge de Pêche forsi? No. Le, No, le, le. 30 sekonda. Jiddispjaċini ma minix ċert, eżatt. Ma inti kellek xi ħaġa konnessjoni mal-kavallieri. Użgur. Imma xkont il-kavallieri pereżempju nafu li kellhom ħafna periti tagħhom. Jina mlaħħa. Allura, Mlaħħa. x-xogħol tiegħek kif pereżempju Niftakarha dik il-ġurnata li li tpitter xi knisja pereżempju? Pitter? Tpitter, tpinġi, No, xi sa- no. Le, xejn minn dan, xejn. Forsi tibni maswar, Iswar, niftakar. Xej, għaw. Xej. Iswar, sbieħ. Kważi. Sorry, minit. La Vallet miex. No, la Vallet, no, mentira. ġisej, la Vallet, no. Però Gran Mastru kont, inti wkoll. Oui, Waħbet mill-Gran Mastri, sorry. Mill-Gran Mastri. Għandu ta' xej ta' problema da. Jena, Ħajkonna nifqu hawnhekk mela, grazzi ħafna Elaine u l-personalità li edha timita, grazzi. Kenna problema, ebda l-personalità, xla jisma sew, problema kbira. Għandi problema b'xari. Mela, ħalli tolbok tirranġa xarek u tiġi wkoll fuq il-ħozzit Għamil tagħna. wahdek. Ekka ħjara, rekkizba. Bat meta tasal ikxef il-velu. Oui, Nistaw oui. nagħmlu dik il-biċċa tat-tiġ ta' parsi diħel tila fuq għana l-artale. tarġa. Għanna tarġa, Fidejk, Ejja, mela, nżomlok Diska idejk. kollox. Nżomlok idejk. Fashin fall. Ta' ċita xruq. Signorina tista' tibda meta trid, ta' Li ħallija mottija xi sbaħ. Inti minn fejn ġejja ħin? Biex nkun vera onesta, ma nafx eżatt minn fejn ġejja. Imma Maltija inti? Naħseb il-Maltija. Maltija. Iva. Isma, taf li nara gustus jien. Ħallik mill-li Daħi, gustus. wadda, taf li mustaċi li vera naraħ jaqbel maċari. Jew mal. Inti qed tirrappreżenta xi arusa. Jaqgħu kienu użaw xi plays, għamlu xi plays tiegħek ukoll? X'għamlu? Għamlu xi plays tiegħek ukoll? Kelli place, iva kont xajt wieħed. Kellu place. Ma kienu għamlu xi play tiegħek niftakar jiena. Lisa, kamillek xi ħaġa li tajjeb li tibqa' tiftakar x'inhu jagħmel. Sorry, ta' Ħadd tasal għall-konklużjoni. Ta' xi ta' xruħek, żomm kalma, żomm kalma. biex ngħidlek qed inħossni f'dek excited. Le m'għandekx għalfejn. Ħanejdlek. Inti 30 sekonda. għax qed nimmaġina le xi arusa. Zom, sorry, ta' is-sidġu daħal li ftit. Għadda minn ġofija jisu. Jekk jogħġbok. Le, dak niżel bil-pis. Jisom l-affarijiet għaddu minn ġofija, Għadda right? bġufija, għallu, sidġu. Xi ghost mela allura, xi ghost. Taħseb. Ejja naf, jien qed narak. Forsi bejn jgħadli xarek sibhom roots jien da ġuħan ismu. Jien qed narak. Alright, u ħarif u hemmhekk mela Paul evalwa daqsxejn ġara, xi smajt, xrajt. Iva. Ikolli ngħid vera tħadd fil-karatteri. Ma mhux ħfief ta' ma ħfief xejn. Imma qed jagħmlu għamlok tajjeb, Qed jagħmlu għamlok tajjeb. Tajjeb li ngħidlek ukoll li dwar Rodney qed il-każ ukoll il-kulur. Dak biss ħanajdlek jiena il-kulur. Tax-xar. Li taddaqna. Li taddaqna li għax dik tiegħu personali, il-kulur biss. Mela Carlos, nistennek għal full hot seat għandek 2 minuti inti wkoll sabiex tipprova tikkonvinċi lil Paul li inti l-aħjar wieħed. Il-pittur pittur. ħaffif li siħbi, ħaffif li għax maġġel. ħaffif li xi tillesti malaj. Allura inti xi tpinġi ġifieri nudi, knejjes, palazzi. Meta titkellem miegħi l-ewwel ħaġa urini rispett. Għax il-aqwa pittur li qatrat Malta. Nista' nimmaġina. L-isbaħ pittur li hawn Malta u fil-Belt Valletta huma tiegħi. Min jaħseb ġejt inqabbad mill-kavallieri u hekk. Kavallieri. Kif kont laħħam ma dax-xogħol? Kif kont laħħam ma dax-xogħol? Ma dax-xogħol il-laħħa. Jien. Ma kontx tejja u iċċek il-fuq pereżempju ma Si, tisaqaf. binti ġili smajt bil-kjaroskur. Mela għal-ek. U attent kif titkellem miegħi ġbin. Ħarex, Naħseb qed jiġru warajja. Jien ma nibża minn ħadd.
U ħaffifli, għaxan din il-bittura t-lestija. ħaffifli, x-t-lestija bil-medju. U le, memx għaxda, ma ma jtuk ċertu żmien. Le, ma jinek mamul, jena nibdija nispiċċa ma daqseg ma dimmun nisker. U noqgħod rixħad. Ideja Pola, dik ideja. Mill-ewwel xrob. Issa xiktar għajd li jgħja ħammur. Għatih l-aħħar domanda ħa forsi biex L-aħħar tifverifika xogħol li għamil tiegħek, fejn kienet? U l-aħħar biċċa xogħol tiegħi, naf li pinġejta ġol l-istudio u ma nsejt għalfejn. Ma jtra waħda popolari naħseb taf, ġili rajtek tares li għajnt. Mara din, mara. Ġeja, mara ma naħseb jina mux n-nisa biz tħoppint. Tider, mux pali jint. Ġej meħet u ġarrambit, malaj. Kollox jgħaddi għalli Kollox jgħaddi. Speċjalment mela tkun fis-sakra. Jien wara l-imbiti, Tkun mill-aħħar. ġej meħet l-lejla. Ġej meħet. L-estiru Għaddinna grazzi ħafna. Grazzi. Mela, Paul, ħanerġu nistidnek mudda xejn fuq is-siġġu tad-direttur tajjeb, għaliex issa, ovvjament wasal ix-xogħol tiegħek, ix-xogħol daqsxejn diffiċli tgħidilna kull personalità li għandna hawnhekk ta' min kienu qegħdin jagħmluha, ta' min kienu qegħdin jipprovdizzaw fl-aħħar mill-aħħar. Jien ma nistax neħles minn das sofa abjad. Mela, Paul, nibdew minn Frank, jew kella titħalli ħall-aħħar. Ħalli ħall-aħħar, dak Zvejjani naqraħim minnhom ta' Daqsxejn diffiċli bdejna fil-bidu. Li kont qed naħseb fuq Elaine, issa Marf Carlos. Li hu pittur, qed nassumi li Caravaggio jien. Mela intom tridu tgħidulok kuxiva jew le tajjeb, issa ovvjament tuħ sakemm. Hekk biss jew imma jrid jiddeskrivi xi ħaġa oħra. Ġast jgħidlu l-karattru. Irid jgħidilkom dak li intom kellkom miktub sewwa. Caravaggio li kien iħobb veru kien ipinġiew hekk imma kien iħobb jixrob ukoll. Nafu li hekk spiċċa wkoll ħajtu spiċċat ħażin kien imur dejjem dieħlu ħireġ il-ħabs. Tifhem ma tantx kellu, ma tantx żamlu l-unur għall-ismu. Qed imur tajjeb għal Caravaggio. Huma jridu jgħidulek? Iva. Proset. U bil-description kollox. Ifhem tajjeb illi ngħidu li kellu l-prop senu ukoll, il-Carlos u xaru. U anke kif għamilhaw, ovvjament jixrob hekk. Żub raġel bħalla, kex għal-bżonn stajna, mhux aħna missierietna setgħu Gawdew ħafna Kellu konna gawdu aktar xogħlijiet minn tiegħu. Bla dubju. Għax ma kienx mit kbir dak. Mela, għattini personalità? Għal-rod, Zalinti. naħseb jiena li xi ħares din xi ruħ bħal-White Lady. Simili tal-White Lady ġifieri. Nofsa, eħe. Nofsa. Eħe. Għax inti nofs kont li bes rasek biss. Le, ma kelli biċċa description oħra, it-tip ta' persuna li kienet. Intu ilu marodli ta' Għax il-White Lady mhux kienet ħadd iżżewweġ, iridu jżewġu għal xi ħadd li Però ma mhux rridx. bil-fors karattru li jeżisti. Għataħħa. Kont sinjura seduċenti li qiegħda tiskopri li ħares. Sì. Uj, emmedin. Tajjeb Issa dawn tnejjeb sin, Ma tantx għandna ħin, ġifieri Paul iridu navalwaw daqsxejn mhux ħażin. dawn tnejjeb sin. Ili kellha assoċjazzjoni mal-kavallieri wkoll. Iva. Kavallieri. Però Ara, tajjeb li ngħidlek li ħin minnhom żelqitilha daqsxejn ilejnux. le għax hija provajt nistada li kienet Lavallette li bniet il-belt kapitali tagħna. Mentri qalet li mhix. Qalet li mhix il-Lavallette. Jinek bdejt Mela, issa tajlu għalfejn titħaxin u Hija ma tkun iktar ċans anzi. Mela, xejn. Pjuttost korrett. Kellek raġuni ħadet żball. Tajjeb, il-problema li jesis xi post kellha tagħmel. Deret. Imma jiena mill-ewwel mort tal-Lavallette. Tajjeb, però dak kien Kelli raġuni ġifieri. Għax ma rajċ li semmi, rajċ il-deskrizzjoni. Għajt indambar fuq għalik. Mela, ħammuru għal-Frank, tis għandek li taġġaw. Issa tjinduna li kien. Anka Għassi ma kont rajt. L-ikbar kelma li ma rajni. Ara, ħanaddu għal-Frank, ħanaddu għal-Frank. Biex taraw kemm ma konniex miftemin, kemm ma konna preparati xejn. Vera, Ta' Frank. Improvvizzazzjoni. Lej, rajta Frank Il-problema li tiegħi mhux kelma hemm sentenza u nofs Biex fid-description. nirbħu l-ħin tat niprofa laġġa, ġen kellem għal-kien karnival jina mort. Very good, tajjeb. Tajjeb, fil-fatt jiena għaluli li rrid inkun ir-re tal-karnival, però fl-istess ħin imħallat ma' żagħżugħ li għadu jgħix fit-tmeninijiet. Allora rrid nipprova nifidja għalek dik l-informazzjoni kollha. Semmejna Bebilbet, ta' fallix għax Bebilbet niftakar tagħmel ix-xita.
Lilu biss kienu jiddaħlu taħt biex jipproteġu Ekku, baxxita, użbel. għalkemm kien hemm karrijiet oħra lilu, l-oħrajn kienu jaqtuhom jaħsram sikan bil-plastiku u imma lilu kien jiddaħlu taħt bil-belt dak iż-żmien niftakru. Mela, Paul, mill-ewwel logħba, il-punt tiegħek għal xi ħadd wieħed biss issa tajjeb. Li ħantih il-Carlos. Ħaddih il-Carlos, orajt, mela l-ewwel logħba tagħna joħodha Carlos. Tajjeb, proset. Thank you, Paul. Karabaġġo tagħna proset. Mela, jiena minn hawnhekk ħanibat lilkom il-telespettaturi waqfa qasira, però ibqgħu magħna x'għad fadal ħafna aktar logħba għall-personalitajiet tagħna, però issa ħammorru għal silta mużikali. Ħanħalli kollox f'idejk jiena tajjeb Claudio. F'idejk Claudio. U hekk nerġgħu nilqawkom lura fil-programm tagħna u ħankomplu b'aktar logħob. U issa għandna l-logħba li jmiss li jisimha ritratt tal-familja tajjeb. Mela li ħanamlu f'din il-logħba huwa hekk. Għalfejn titħaq Carlos. Nagħmel nibkik. Għadara x'kan nifhimha sew. Qed nerbaħu, qed nerbaħ. Femni sew, li femni sew. Ħalli tiġi. Importanti li se nikseb. Għadda hemm xejn bold u underline. Ngħidilha bil-kelma tajb mhux ma tiegħek karti f'idejha. Mela li tridu tagħmlu hekk, id-direttur tagħna, rajt ħajaqralkom xi tridu tagħmlu. Inta ra tixtri microwave tkissru wara ġurnata. Kif tasbu television? Ħajdilkom xi tridu tagħmlu bliema mod tridu tippożaw għal dan ir-ritratt, okej? Ħadkunu l-erba' li intom f'daqqa fin-nofs. Fimt. Okej? Imbagħad fl-aħħar ħajdilna d-direttur li ma l-aktar ritratti li jogħġbu. Ovvjament, tajt li ngħidu lilkom it-telespettaturi li dawn huma kollha improvvizzazzjonijiet, okej? Ma jafux x'iridu jagħmlu. Mela, ħatmorru fin-nofs Kollha kemm aħna f'daqqa. kollha kemm intom f'daqqa. Id-direttur għandu envelope fejn ħajftaħ dak Hawnhekk qegħdin l-envelope. nismiet ma loqin għandi f'idejja. Tista' tiftaħ l-envelope jekk jogħġbok. U ħanibdew bl-ewwel waħda tajjeb mela. Nixtieq immur qudiemhom taħan kun nista' narhom aħjar. Mela le mbagħad mur qudiemhom mela mhux problema. Għadu għaw, dejna Mela. faċċata. Zom, ħanqotel. It-tletta Ħaniġi hawnhekk jiena, nista' mmur hemmhekk jiena. Tista' tkun hemmhekk u mela mhux problema. Għax importanti. Ikollok ċans iddeċidi fejn ħatoqgħod. Tarġa. Kux bis-settek, M'għandek xaġla. Mela, l-ewwel ritratt darba li Ġifieri aħna jina u dan għalina. Le, l-erba li Separati għal-parenza biss. biex timlew. Issa, ħatieħdu ritratt. L-erba l-intom, u mbagħad fl-aħħar għandkom 8 ritratti ġifier. Fl-aħħar jien ħanażel l-isbaħ ritratt li appożajtu u ħanażel wieħed jew tnejn minnkom l-aħjar li għamel insomma. Mela, l-ewwel ritratt huwa ta' familja ta' bebbux b'doża qawwija ta' kafeina. Tlaqna, iksa, ma tkomx ħafna ħin. Tistgħu taħsbu. Zom, Mill-ewwel improvvizzazzjoni. Bebbux b'doża qawwija ta' kafeina. Alright, u mid-dera dak huwa ir-ritratt. Ġibdu ritratt, ġibdu. Proset. Tajjeb, tajjeb. Issa, it-tieni ritratt, huwa M'għandniex niflaħ, m'għandniex familja ta' illużjonisti dilettanti. Issa, malaj. Illużjonisti dilettanti. Mela, Rodni, ma nafx ritratti tiegħek jekk jiċċaqlux, però tiegħek. Għaxu ma jċaqal u ritratt ma jċaqlaqx. Appunt. Ma jgħana ritratt. Nefu. Naħsduhom hawn ta' naħsduhom. Komplejna? It-tielet ritratt huwa ta' familja ta' Zeffina klassiċi xurbana. Ukoll. Proset. Tajjeb ukoll. Mur ftakarhom kollha dan li qegħdin jagħmlu. Ir-raba Mela, ritratt. raba waħda. Familja ta' postieri modelli. Postieri modelli.
Interessanti, era jkollna minnhom daw. postiera hekk jiena jiġi wara l-bib, anke jiġi kontat dawn ma tagħtix każ. Żgur. Lesti. Familja ta' grammastri dizorientati. Għadka ma ħattux dan, grammastri dizorientati. Tajjeb, lestu kol. Issa, ritratti ieħor, familja ta' ħallelin u pulizija. ħallelin? Ħallelin intom, inta parsa tiġru l-għalin. Bid-diskib kollox, proset Claudia, proset. Tajjeb, oġobni. Kważi wasalna fl-axħar. Li jmiss. Familja ta' weightlifters anzjani. Nafu li mintomx anzjani, ma insomma provaw. Ejja, almenu Frank jirna xilu jħum, anzjan. Tajjeb. Familja ta' akrobatiċi fid-lam. Fej sejjer, Frank? Mux jaru, fidla, miskin. All right, tajjeb u koll. Fadal. Le, daqsek. Familja Ma statwa, ma statwa. Sepp jena l-ewel wahda kienet iktar wahda diffiċli, għax ma stennejtu jiex. Tal-bebbux, Bebbux, daqxejn kif taqbad Il-ritratti l-bebbux. Tiħarġ siqu l-bebbux. Kif? Kien taħt il-kaffeina u l-effettu. U żgur mhux hekk. Inti sur direttur x'taħseb kif marru? Għanejdlek, aħna ħsabnijom, ġifieri, bla l-ismijiet, għax ma kienx qed jistennewa. Issa il-problema hija tiegħi li ħanaġel. Jekk nibdew mill-aħjar ritratt sewwa, l-iktar ritratt li jogħġbok. Mela, naħseb kieku jiena. Mhux għax ħana nmofu l-kalendarji. Nażlu tal. Għana tal-ħallin il-pulizija, ħam. Oġobni u koll jena. Issa kieku nishtiq nażel Provajna setting fil-kamera. Nishtiq nażel tnej minnom, tnej. Użajna lenti differenti għal dak. Għax kien hemm ritratt Frank kien tajjeb ħafna. Tal-weightlifters, anzjani, dak kien tajjeb ħafna. L-unika anzjan li naċċelu jqum bil-mija. Kien tajjeb ħafna fih. U liħon naħseb Rodney. Kellu ritratt tajjeb ukoll. Issa tittażel imma. Ma nistax nażel bil-nej ġifieri. Minnu l-iktar. Ħanżommu l-Frank, ħanżommu l-Frank. Mela t-tini l-oba marret fidej Frank. Fotogeniku iktar. Tajjeb. Proset. Mela. Aħna ħanerġaw morru. Ma nistax nirbaħ waħda jien, mhux ħajjun. Mela miex il-ġurnata tiegħek. U l-asta kienet, naqra. Le, kellhom ħafna tajbin, pereżempju, dan kellu ieħor tajjeb, kollha kellhom ritratt tajjeb, imma tittażel wieħed. Dit lifta bil-penalties. Ma kien hekk ċaqqu Mal-lasta. Mela, għanna ħanerġaw morru għal-waqfa qasira, ovvjament ħanerġa' naddu fidej Claudio sabiex nisimgħu silt oħra, però importanti li intom telespettaturi tibqgħu hemmhekk. Għad fadal ħafna għad fadal ħafna. U ekku nerġaw nilqawkom lura l-programm minn tminin fejn propju ħankomplu baktar lob. U l-loba li jmiss hija interessanti ħafna. Mela, din il-loba, alright, eżis personalitajiet tagħna jisimha dibattitu. Tajjeb, mela, ser ikonna żewġ politikanti, alright, li f'dan il-każ ser ikunu Carlos u Rodney. Mela nitlobkom sabiex morru ħdejn il-podiums li għandkom qudiemkom, Carlos u Rodney ħajkunu l-politikanti tagħna.
Issa, ovvjament, meta għandek il-politikanti u għandek dibattitu trid il xi ħadd minn imexxija mhux hekk Frank. Ekku. Li f'dan il-każ ħadkun inti. Tajjeb. U għandek l-envelope bil-lest hemmhekk fejn inti ħadd tiftu ħassib ukoll. Ħassib ukoll. Ser ikollok miktub is-suġġetti fl-envelope tagħna. Issa, illejn ħanitolbok mur daqsxejn fil-ġem tal-istudju tagħna propju fejn għandna it-telefon, orajt għaliex inti ħatkun senjura tad-dar ċempitinna mid-dar u ħatkompli fid-dibattitu li jaħraq illi ħajkonna magħna fl-istudju. Orajt? Mela, sur direttur, inti orajt? Le, tajjeb. Għax ma kellimtek xejn għadni. Tajjeb. Tajjeb ħafna, ovvjament, sur direttur inti moħħok hemmhekk ħalli tara min ħajamilha l-aħjar. Mhux fl-ħajjejdu, għax naf li ħajdu ħmerijiet. Bla dubju. Mela, tajjeb li ngħidilkom illi huwa kollox improvvizzazzjoni. Ħadd ma jaf dwar xiex ħanitkellmu, okej? Mela, Frank, fidejk. Tajjeb, nista' nibda kif jagħmlu tal-aħbarijiet inkun ta' parsi tinħares li l-karta. U kif tiġi fuq il-kamera nolli wiċċiek. Kif jibdew tal-aħbarijiet. Ħanamlu biċċa ġingil, fidejk. Biċċa ġingil hekk. Sinjuri, nilqawkom għal dan id-dibattitu tal-lejla fejn se nkun qed nitkellmu wkoll ma' żewġ politikanti mistiedna li għandna l-lejla, tnejn li huma bidejat differenti ħafna u tnejn li huma bidejat ċari ta' dak illi biħsibhom wettqu. Peress li m'għandniex ħafna ħin nixtieq li naqbad mill-ewwel ma' Sur Rodney li għandna ma' ġembna mill-partit tal-Caterpillar illi fil-fatt aħna nafu illi wara li kien hemm kontroversja sħiħa l-belt fuq il-monument taż-Żime. Issa inti qiegħed ukoll propju tagħmel proposta min-naħa tiegħek u l-proposta tiegħek nazzarda ngħid jiena hija anke aktar riskjuża għaliex inti qed titkellem fuq monument eżattament barra dak li aħna nafuh bħala Bib il-Belt illi huwa dwar bozz tal-konserva. Ekku. Ma nafx qed tiskantaw fil-verità. Dina il-konserva tiddiskrivina lilna le? Bħala poplu ma tistax ma tgħidx illi aħna bott tal-konserva, intom li qegħdin id-dar, intom li qegħdin tisimgħuna. Tħossu wkoll bott tal-konserva, jekk għalhekk għandu jkun hemm bott tal-konserva f'Bib il-Belt. U min qed jgħid illi m'għandux ikun hemm bott tal-konserva f'Bib il-Belt. Ma jafx x'inhu jgħid. Huwa insult, dan huwa insult. Dina tinkludi wkoll il-ħbib tal-Lawċin. Fejn huma Lawċin? Mhux huma li se jipproduċu ta' dan konserva. Jiena fil-fatt l-inkwiet tiegħi huwa li dawk li preferu forsi l-baked beans uħossuhom b'xi mod jew ieħor bħala minority group. Le, saqsieħ dak. Allura jiena it-timer tiegħek tidħolx fuq għax ma jibdix it-timer tiegħek u jkollna problema Jiena minix se ninterrompik. Nitkellem meta jistaqsini. Tajjeb, jiena ma nafx, jiena però jiena di tal-baked beans l-inkwiet tiegħi, ġifieri ma nistax nifhem inti x'għandek kontra l-baked beans. Di inti tajda, m'għandix hekk kontra l-baked beans. Meta qatt smajt ngħid kontra l-baked beans. Bħalma pereżempju naf, inti naf li inti għandek problema kbira bin-nies li jilbsu l-kpiepel fuq pubbliku u inti fil-fatt għattajt illi la darba tiġi elett inti mhux se tħalli lil ħadd jilbes kappell fil-pubbliku. Eżatt, jiena lilek ma interrompejtek, xina lilek jekk titnilabu din il-logħba naf nilagħba wkoll. Hello? Laqas ġas nirrispondi ġiġa bit-telefonati. Dan huwa nġuż, dan m'hawnx bilanċ. Diġà xebajja jtu ħaras kulħadd. U jiena bniġej u diġà bit-telefonati. Għax it-timer Imbabas, bojkot dal-programm. It-timer tiegħek jaġġelna iktar. Iva, sinjura, għadek f'ibbat mad-dibattitu biex titkellem mal-politikant li għandi ma' ġembi fuq in-naħa tal-lemin qafas in-numru wieħed biex titkellem ma' dak. Nisimgħu fuq it-televiġġjoni minix nisma' xejn. Hello? Qafas in-numru 2. Jekk jitkellem u jiena nitlaq il-barra. Shame on you! Nitlaq il-barra. Min għandna fuq il-linja. Television, John. Bax it-television għax min nisma' xejn. Hello? Hello, sinjura. Għajdi għat titkellem fuq il-telefon. Qed tarani meta nkellem ma' nies. Nitkellem mal-speaker. Iva, hello, sinjura. Hello, qed nisimgħu. Hello, qed tismawni? Iva, qed nisimgħu. Hello, jiena Lina. Kollu mill-ħin Jiena tiegħi nixtieq dan. ngħid. Għajd li Lina. Lina di tal-baked beans, ħin dejjem iżomm man-naħa l-oħra u dina fuqha. Alright, jiena ma nafx qed tgħid fuqha di tal-baked beans għax ovvja li l-konserva. Xkull waħda jiena ngħid għalija tara l-kabort. Il-kabort mimli konserva, jiġifieri li nidħol Bib il-Belt u nsib il-konserva nħossni home. Di tal-kpipel. Jiġifieri ma nafx qed tgħid, tajt dispjaċini. Di tal-kpipel tinkwitak, sinjura. Sorry? Inti di tal-kpipel tinkwitak li dak li jkun għandna l-politikant hawnhekk dejna Sur Carlos li qed jgħid il-forsi. Użgur li tinkwitani, użgur li tinkwitani. Isma' Ma żgur li tinkwitani. Abbattamenti ċemplu wkoll. U isimgħu il-polz tal-poplu, isimgħu Protest Rodney.
Grazzi, senjura. Grazzi. Kif taf, Jena ħankompli ħanrispondi l-mistoqsija tiegħek. Nixtieq Iva, Rispondi. ħodu paċenzja qtaw. Kulħadd jaf kemm jagħmlu ħsara l-people li xar u inti forsi għalhekk qed iżomm wieħed. Ma inti tajt li allura nies li diġà. Allura, Shame on you. il-basla tax-xar, il-basla tax-xar, il-people jagħmlula ħafna ħsara. Meta jiena lilek ma interrompejtek. Hello? Naħseb għandna xaħta Hello, sorry. Hello, Lina, għadek hemm Lina, tista' taqta' fil-każ. Hello? Lina, Iva. Le mhux Lina, hi, sorry, Waħda tixbaħa mela. ħajkonna Hello? naqtaw vera, s-sapati li jina kalilek ħajkonna. Ekku, mela. Mela, Siġi, daqsek tkellimt jien, Għatawilna, daqsek, dal-bilanċ. hu paċenzja, mela l-ewwel net isma' x'taħseb inti, direttur. Vera marru tajjeb, Bojkott lil dan bellezza. Bellezza. Jaħseb tu ħajġri d-demma. Jiġri d-demmu. Mela, jimporta kollha tmorru bil-qiegħda. Nitlobbkom tmorru bil-qiegħda, please. Thank you very much, grazzi ħafna. Isma' proset, vera mortu tajjeb, u Talina ġbitni wkoll. Ġbitek Lina, hi. Kella xi tajt ma' George minħabba t-television ma' mort tajjeb ukoll. Jiena, Sur direttur, il-kommenti tiegħek. Nixtieq ngħaddi kommenti. Għajdilna. L-ewwel ħaġa, Frank tajjeb kemm hu tajjeb ħala wieħed li jmexxi d-dibattitu ma ġobni xejn. Nistajt għalfej jiena l-qasax ċas jitkellem del-Karlos. Għalfej mhux ġobtu, x'tajt. Le, għaliex number one, kien zbilanċjat. Zbilanċjat għal darba. Laqqas ħalleh jitkellem. Ma dik naħseb hija normali ta' preżentatur ta' dibattitu. Beżatni meta battu fuq il-baked beans għax kont sanwarrab minni. Beżat kont. Inti kellek żballi ieħor nistħilejt li jint Malti meta tgħid għan nisimgħu il-Pols tal-Poplu, il-Pols tal-Poplu titħossu. Titħobbux nisimgħu, imma samantik ukoll. Ma da mhux hekk jagħmlu ħafna żbalji. Però niġu għal-konklużjoni, il-punt inti din il-mala li għamlet ħelitas fuq kajtuwa biex aċċettajtu l-telefonata, da met hemmhekk iċċempel u tajjat, nagħti ħlila kif taqbad tgħid. Laħqet magħhom it-tlieta. Ekku, saħna d-daċi l-qija wkoll. Tu għazab ċipa, ħaqqa ċipa, jgħallu li katfajla li għanna maħna unek. Proset. Dar boħra namlu t-timers, namlu t-timers. Rodni bissa du ma rebax. Punto, dak li kont ħanajt. Tfadan l-Rodni. Kuraġ, ħabib. Tfadan l-ħar loba. Il-baħa di vera nkun il-baħ ta' konsolazzjoni. Ma tistax il-punt inħabba dik inħabba tal-Pols. Mela, grazzi ħafna, ħamurru għal-waqfa qasira malajr. Ħanġaw niġu għall-aħħar loba, ħanħalli kollox fidejn il-pjanistan. Għawemmek. Ma tenki tal-li ġejt. U ekku wasanna għall-aħħar loba tagħna. Ir-raba loba u ovvjament din il-loba jisimha teleshopping. Allura tistgħu tindunaw mill-ewwel x'ħajamlu l-personalitajiet tagħna. Ser ikonna lil Lejn u lil Rodney ser tkunu f'tim wieħed intom fejn aħna ser inġibulkom xi ħaġa ovvjament intom ma tafux u tridu titkellmu dwarha. Nitlobkom sabiex tmorru wara il-podium tagħna please. Dik itkom xi karta qrawha kollha. U ovvjament Frank u Carlos ħajkunu flimkien u hemmhekk għandna l-ewwel pro. Daħan bjaw. U żgur. Tlaqna. Importanti Paul moħħok hemm inti? Tal-ħemsters. Il-kol nafu il-għajn insellem il-telespettaturi l-ewel nis. Ekkun il-għawkom domana għal dan teleshopping, ħarbdew malaj ma jaqtana. Rodney, vera interessanti dan nejdu, spiegalom. Kulħat jaf bibtijaj xie problema għanna f'dal pajjiż bil-hamsters. Hoxnin, Iva, ġejna, klassifikati l-ewel fl-Europa, l-ewel fl-Europa bibtijaj. L-ewel fl-Europa.
bl-iktar hamsters ħoxnin li jeżistu. Allura, xed ngħidu aħna lejn? Illum għandna s-soluzzjoni, Rodni. Ekku, jekk iżommi li daqxej fidek di, ħanuru t-telespettaturi, inti li qed hemmhekk, ċempel, 27666666666. Nurruhom U kif bukla taħdem. waħda issa, bibtijaj, di tixi 3 u ntik 6 bxejn bibtijaj. Intik 6 bxejn bibtijaj. Araw daqxej innutaw, dik it-tidwira, innutaw, aqqas immissa, araw daqxej. Id-dur weħda veru bibtijaj. Araw daqxej, x'daqxej ta' prodott ġibtilkom illum bibtijaj. Jekk forsi anka id-direttur jista' jiffoka daqxej fuq ġewwa hawnhekk. Mod kif inni maħduma u Naħseb kol, dik għaraw qed daċxejn tixtieq kemija. Hawnhekk innutaw robusta wkoll, it-teknoloġija moderna li taħdem biha din ir-rota tal-hamster. Allora, x'qed tistenna ħabib tiegħek? Għandek hamster daqsxejn u ma jidrux oħxon, daqsxejn boċċu forsi. Xejn imbaċċa, ċanka, ifimni, anke jekk ikun irqiq dan iktar iżommu kontent bħala hamster jekk ikun. Infokrom, inna sana qegħdin hawnta 27666666666. Min ngħidulhom ukoll li din tiġi f'kuluri varji jekk forsi tixtiequ tqabluha mal-purtira jew jekk forsi l-gaġġa għandha kulur Tajjeb, partikolari, tajjeb. dawn jiġu kuluri varji li intom tistgħu tqabluha ma' Punt tajjeb ħafna lejn. Nafu li l-hamsters choosy bib tiegħi. Għandek il-hamster ma ħobx ir-roża. U ma tafx id-dur, ma tafx ġifieri. Le, ħares leha awtomatik taqbad id-dur u ħalli ħajġi ġofja il-hamster bib tiegħi. Allura nerġa' jilkom hamster wheel għal min għandu xi hamster boċċu jew daqsxejn qawwi jew insomma hamster Ekku. li sar qisu kelb forsi Dilkom wkoll. minuta. Rodni, ta' minn ngħidu wkoll li waqt li l-hamster ikun qed jieħu gost minkejja li jkun qed jagħmel l-eżerċizzju jkun qed jikol inqas ukoll u għalhekk inti bħala sid dan il-hamster tkun tista' tifranka wkoll Tifranka l-ikel. mill-flus tal-ikel tal-hamster tagħkom. Dan kollu għax tixtri din ir-rota li hija għalija eċċezzjonali qiegħed bi prezz u offerta eċċezzjonali Rodni nerġgħu Ekku nfakruhom għal il-prezz. prezz biss ta' 55.99 bib tiegħi. Ekku. 55.99 intukom Xejn, 6 dak b'xejn xejn. bib tiegħi. Ħatixxi 3 fejn smajthom dan affarijiet bib tiegħi. All Da right, mhux affarijiet proset, ta' Ċina, ħajkonna da mhux nagħmlu affarijiet ta' proset ħafna. Bravi. Isma' ma kienx faċli, ir-rota. Abdun il-bart, imna waqqaftom. Però għandha touch kif iddawar ir-rota. Hamsters Kella ħafna hamsters naħseb. Isma' kif sibtu għajt, għax ma kienx faċli, vera li sibtu Jaqsar f'ċinijiet lu dixtabba. Jina Fil-fatt għal-moment. kella tara darbtej biex tinduna xkienet. Ma kienx ma kienx boldu għad-derlight. Le, jirsibta, xejdu la dik li tatti l-frott. Suppira. Suppira, suppira tagħmel soppa ġo fiha. Għattej tal-kavelli ta' Dubbin. ħabba Ma dik dubbin forsi kat flarinġa biha. Met forsi l-affarijiet. Ikun frott. Dik id-daqxejn ta' tuffija. Front zaħir, għal-front zaħir, mux hekk. Mela, Carlos u Frank, tuħdu l-postakom, jena ħanneħilkom din, tajjeb li xissa wasal il-ħin sabiex nġibu l-oġġett li Għanna l-velina. Emmijat, 3, 2, 1. Thank you very much, Antija. Jina Tlaqna. l-prezentatur. Ovvijament ta' kull ġimma aħna jkollna l-Carlos Mana li jkun qed jagħtina wkoll offerti speċjali li intom issibu wkoll mill-ħanut tiegħu u fil-fatt illum se nitkellmu fuq dan il-prodott innovattiv li ta' minn ngħidu da taħseb li hu xi ħaġa ma fir-realtà dawa xi ħaġa kompletament differenti. Dan il-prodott li ġibnilkom illum dan isimhu Bronġilos. Ekku. Dan kulħadd jaħseb min jaraħ ma dak brunġila x'inhi ngħidlu li għax brunġila. Fil-fatt biex nurukom li da mhux brunġiela fil-fatt Le, mhux għal- naqsmu minn nofs sewwa, jekk dan naqsmuh minn nofs. Ma bil-mod. Tiġi liqsan brunġiela. Ma bil-mod, stela daqsxejn, inti daqsxejn. Dan minn għalik li huwa brunġiel. Ekku. U anke tkun id-dar imur id-dawl. Ekku. X'tagħmel inti? X'tagħmel? Tmur tixtri xema. Ekku. X'tagħmel ix-xema wara ftit sekondi x'tagħmel? Sissa tmur tixtri xema. U x-xema f'wara ftit sekondi minuti x'tagħmel? Tintefa'. Torch, jew inkella energy saver, x'jiġri, x'tagħmel? Emergency light, x'jiġri? Jintilef, id-dawl jitla'. U allura? B'dan le. Għax dan fid-dlam peress li hu iswed, id-dija toħroġ iktar. Ixfir inti qed tgħidli li din hija dik it-teknoloġija li aħna naraw ukoll fuq il-programmi barranin fejn inti għandek imjaqqatalek id-dawl u permezz tal-Brunġilus. Għax ikun mwekkelem fuq. Ekku, għax ikun jixal imwaqqel fuq, waħdu. ekku. Biss tajb rajdu wkoll. Li dan u nitħa għax dan meta tiklu. Tista' tiklu wkoll. Tista' tiklu wkoll. Għal expiry date. Fil-fatt ta' minna Jekk ma tużax wara sena tiklu u titħaħ ħafna. da tixtri l-manual, dan issa ngħidu da tixtri l-manual u kull Importanti li taqra l-bold u l-underline. titgħallem kuljum, titgħallem xi ħaġa ġdida fuqu. Per Ngħidu- eżempju,
Per eżempju, batulna nies li xtraw, li għalunna li xtraw ġakuzzi, tajjeb, u għalunna li fil-fatt da X'għall-blu! U meta jagħmlu l-floating candles fil-ġakuzzi, da ibiddel id-dera tal-kamra wkoll. X'għall-blu! Ġifieri, U x'għall-is-saq. ċemplu l-lum, l-offerta li għandna. Ma nafx kif fadlilna ħin, ta' barra minna. Irridu ngħidulhom l-offerta Frank. L-offerta hija jekk iċ-ċemplu tajdulna li tridu wieħed minn dawn, Bronġielos, ma ninsewx. Sentukom 20 euros. eżatt, Intukom da. bronġiela u 20 euros. Kumma tidu Tal-level Malti jkun id-dar tiegħek dan int aħna ntuk 20 euros għax il-gvern tkun qed tiffranka l daw. Alright, grazzi ħafna, proset Frank, proset Carlos. Tajba wkoll kienet edi tal-Bronġielos. Mela nitlob daqsxejn lit-tim jekk jogħġobkom sabiex neħħolna wkoll il-podium u anke l-oġġetti misterjużi din id-darba kien għall-Bronġielos. Isma' kif ħassejtukom sibu Bronġiela qudiemkom tiġu titkellmu għal 3 minuti jew daqsxejn iktar Għana dwar. għazilna li ovvjament dak li qoddimna ninjoraw Dawn jaqblu fil-bidu, ma bdewx jaqblu. Kienu ħinijiet fej bada jiddispjaċini li għazilnek, ma għadnossa mela. Ujja. Tajba. Ma kien Malti funk xi zatiklu, tara bieħ. Tixtieq minn ġewwa. Affarijiet oħra bieħ, imma ma stajx ngħidu kollox. Ekku, mela, Paul, issa wasal il-ħin l-ikbar ix-xogħol tiegħek sewwa. Impressjonawni, ta' jħammur Ma Ma kienx ħin, ma tiegħek. kienx ħin biżejjed. Għandek raġun, der kien Kienx- ħafna dwar il-prodott Eżatt. inti. Jien ftit kien joqosni biex nibbukja xi erba' minnhom, ħalli kollhom kien jibda jixel. Użgur. Mela, Paul, li tagħmel issa ħatat il-punti lit-tim, ok? Mela jekkux tal-Elaine jew kella Rodney, jew kella jekkux ta' Carlos u Frank. Sewa, mbagħad wara hemmhekk ħanajdlek sabiex tażel persuna waħda biex fl-aħħar mill-aħħar tuħu trofew tal-aqwa improvvizzazzjoni. Ensija li t-nej kienu tajbin il-ġishtimijiet. Bla dubju. Dawk kienu aħjar naqra minn dan, pero dawn qasmuna bid-daħ iktar, Ġifir il-punt natiħ il-Carlos u l-Frank. Stenna, naqra kbira duġej. Għalu qasmu l-kulħad bid-daħ. Raħna kienu naqra iktar tiftaq battejt. Serju jimpressjonaw. Iktar ħajruk, da qasmu l-kulħad bid-daħ. Jiena veru nixtieq li ġejt meta kelli xi 30 f'dal programm. Għax kien taħfet mal self-esteem tiegħi ħafna kont naħseb nimxi ħafna qudiem f'ħajti. Mela, ser ikonna nal-qudel waqt, ser ikonna nal-qudel waqt. Mela, l-ewwel nett nixtieni ningrazzja lilkom telespettaturi tal-li segwejtuna, nixtirilkom il-qalbi Ħudu Gospel Carnival, ovvjament dejjem bla mawweġġa u żvera. Grazzi wkoll lill-pjanistaqna li żgur ħaqqu ċabċiċa. Tul dan il-programm kollu, grazzi ħafna. Thank you very much. Mela, u ovvjament jena nixtieq ukoll nirringrazzja lilkom tal-li ġejtu hawnhekk ma' nallu. Issa, Mela, il-ħin. nitolbok tiġi daqsxejn dejja jena sur direttur, ħalli ovvjament. il-ħin li fidejk biex tagħna tara. dun wara. Ħatoqgħod warajhom? Mela, ħax. Correct, mela, ħatoqgħod warajhom. Issa wasal il-ħin l-iktar Serjetà. kritiku, l-iktar nistennew. Din ikunu ras imbras ma niflaħiex. Mela, da xejn mużika ta' suspans, grazzi ħafna. Jena naħseb li dan l-award biex Għandina xieraq xiex l-ewwel. biex xieraq li jieħdu il-min ma tax punti. Proset overall winner. Għasamna bid-daħ. Prosit. Grazzi ħafna, grazzi lilkom ukoll. Memx għalfejn toqgħod pjesa teċita ruħi. Dak għażommu ġo vetrina kull-jum ħares leħ u ftakar f'dal-programm li qattajna fl-imkien f'dissila. Fit kaxkira. Grazzi. Grazzi ħafna lil kulħadd, grazzi wkoll ilkom telespettaturi. Ciao ciao.